Skumdita kbira fost il-membri tal-kabinettu tal-Grupp Parlamentari Laburista wara l-aħħar żviluppi fl-investigazzjonijiet marbuta mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Fost l-oħrajn, il-Ministru tas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon magħruf għan nuqqas taqbil mal-mod kif il-Prim Ministru Joseph Muscat tratta din il-kriżi nazzjonali. Mistoqsi minn Net News, il-Ministru ħarab milli jikkumenta dwar kif isem l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri issemma diversi drabi minn Jorgen Fenech l-allegat mandant fl-assassinju. Fost l-oħrajn, Fenech qal li Schembri kien itih l-informazzjoni dwar l-investigazzjoni. Iffaċċjat bir-rapporti tal-medja, il-Ministru Michael Falzon tenna l-importanza li ssir ġustizzja. Dan fil-waqt li jevita milli jikkummenta dwar il-pożizzjoni politika ta' Keith Schembri sa ftit tal-jemilu fil-Kabinet Laburista. Minti kont wieħed minn dawk li approvajt unanimament tattu lill-Prim Ministru f'dar aktar minn darba. Jekk veru dan fuq kollox, veru kien darba. Ma nistax nitkellem fuq affarijiet tal-kabinet. Ħarġet pubblika fl-isqarija. Daka jiġri dak li jiena fuq affarijiet tal-kabinet ma nitkellem. Il-mistoqsijiet saru fil-kuntest tal-fatt li Falzon u wieħed mill-membri tal-kabinet li flimkien mal-Grupp Parlamentari Laburista supposta u fiduċja unanima lil Joseph Muscat. Iżda anke dwar dan il-fatt, il-Ministru Michael Falzon ma ħassux komdu jikkonferma minkejja li suppost vot unanimu kien irrappurtat fis-sqarrija tal-Partit Laburista. Nemxonajt, hemm proċessi li huwa għaddej, nħalluh jibqa' għaddej, min qed jixed jgħid dak li għandu jgħid. L-importanti għalija hija ħaġa waħda. Toħroġ il-verità u dak li għandu isir. Fl-2016 il-Ministru Michael Falzon irriżenja minħabba l-iskandlu ta' Strada Zecca. Dan minkejja li dak iż-żmien l-artijiet pubbliċi kienu taħt ir-responsabilità politika tal-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu. Madankollu f'nofs skandlu ħafna akbar, Muscat baqa' jżomm miegħu lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi sa ftit tal-jiem ilu.